Iltqajt ma' Madre Teresa fl-1971 l-ewwel darba kienet ġiet Malta tagħti konferenza għal xi laqgħa ta' storijiet ta' St. Joseph u kienet għamlet laqgħa żgħira hekk għal grupp żgħir wara l-konferenza insomma u ltqajt magħha smajtha titkellem forsi laqgħa qasira. U mill-ewwel qisha rebħet li qalbi. Mbagħad tlift il-kuntatt, insomma għadda komplejt fil-formazzjoni tiegħi ta' Ġiżwita, kont għadni student Ġiżwita. U meta wasalt biex nagħmel esperjenza ta' formazzjoni wara li għaddist, ikonna perjodu ta' formazzjoni iktar wara l-ordinazzjoni, tlabt li mmur nagħmel esperjenza Kalkutta mal-madre u mas-sorijiet tagħha. U s-superjuri aċċettaw u dak kien mbagħad 6 snin wara, ġifieri fil-77. U mort Kalkutta u kont ngħix mal-brothers, kont noqgħod fid-dar tal-brothers ta' Madre Teresa, u ħadd jaf li Madre Teresa għandha l-brothers u għandha s-sorijiet. U kont naħdem fid-djar differenti li kellha Kalkutta u madwar, kemm tal-brothers kemm tas-sorijiet. U kienet okkażjoni illi kienet profonda ħafna, kelli ħafna okkażjonijiet biex nitkellem fit-tul magħha u fuq il-xogħol tagħha, fuq l-ispirtu tagħha. U anka ngħinha kienet titlobni nagħti għajnuna spiritwali, direzzjoni l-istorijiet tagħha u anka xi rtiri, eċetera. U fl-istess ħin dan kollu fl-ambjent fejn l-iktar li il-karizma tagħha twildet u kibret. Jiġifieri kienet propju fil-qalba tal-esperjenza. U kont nirrifletti ħafna. U mbagħad niftakar kienu talbuni nikteb l-riflessjonijiet tiegħi fuq insomma f'artiklu daqsxejn twil. U dana wara ċertu żmien insomma tlaqt mill-Indja, ġejt lura Malta, bdejt naħdem Malta, insomma kont għandi saċerdot żagħżugħ. U il-Madre Teresa ġie f'idea dan li kont ktibt fuq l-ispirtu tagħha u l-ħidma tagħha Kalkutta. U b'hekk speċi żammejna l-kuntatt u mbagħad bdiet tistedinni sabiex ngħinha wkoll fix-xogħol tagħha u b'mod partikolari mal-coworkers. Dak iż-żmien kien hemm il-moviment tal-coworkers. Jiġifieri lajċi mad-dinja kollha li jgħinu s-sorijiet fil-ħidma tagħhom mal-fqar. U kont speċi ngħinhom ftit fil-direzzjoni spiritwali, fl-animazzjoni spiritwali. U minn hemmhekk imbagħad bdejt regolarment u spiss ikolli rtiri mas-sorijiet tagħha, man-nuvizzi, mal-professi, b'ħafna postijiet fid-dinja ġifieri. U bis-saħħa hekk kont niltaqa' magħha regolarment, speċjalment meta kont nagħti l-irtiri lil-sorijiet fil-formazzjoni għall-ewwel voti u l-aħħar voti Ruma. U hija dejjem kienet tiġi dak iż-żmien hemmhekk, mhux huma biss anke bnadi oħra. U kienet iċċempilli u kultant inċempilla u insomma niddiskutu fuq dak li qed isir, eċċetera.
u anka momenti ek partikolari bħal meta kienet waqgħet u kienet kisru ċiku stili u kienet fi Sptar Ruma. Jinku għadna tirtir dak iż-żmien hemmhekk u mort nara l-isptar u tara il-mod tagħha kif tgħix imma il-ħajja ta' kuljum fl-inċidenti, fil-ċirkustanzi ordinarji. U jien naħseb li l-ewwel ħaġa li nixtieq ngħid. Mod speċjali bħalissa li ġejja l-kanonizzazzjoni tagħha. Nħu pjaċir li se tiġi dikjarata qaddisa u naħseb li jsir ħafna ġid illi wieħed il-Knisja tpoġġilna bħala mudell li aħna nistgħu nsegwu. Imma nibża ħafna u jekk issewwa kultant isaqsuni se tmur kanonizzazzjoni u ngħid taf li le ma nixtieqx immur. Jgħidu li għaliex. Għax Mother Teresa nafa bniedma ordinarja illi tista' tkellimha, tista' titħaq magħha, tista' tiċċajta, tista' tajjat miegħek, tista' inti tinnota bil-limitazzjonijiet tagħha. Kienet umana u nibża li meta niddikjaraw in-nies qaddisin issa ninsew li dawn kienu bnedmin u nagħmluhom qaddisin fis-sema fuq il-pedestalli u bix-xemat u bil-istatwi. U jiena Mother Teresa ma nafix hekk, ma nafix statwa, nafa ħajja u tħaqna u ddiskutejna u għalmitni ħafna u saqsejta u kwestjonjajta, ċellenġajta, mhux darba, kienet tgħidli pereżempju Fader, ċellenġatni, mhux l-ewwel darba, ġifieri. Imma għax ma tilbis kullari inti x'inha dejjem kont informali. Kont nedela Mother, mela l-kollari għamme jagħmel assis, but father, that is good, that is good. U kienet taf li jiena nibqa' sejjer bil-mod tiegħi fil-waqt li nirrispetta sintendi l-ispirtu tagħha u għaliex li għaliha kienet il-raġuni kienet l-istima enormi li kellha lejn is-saċerdot, ġifieri. Allura dik il-venerazzjoni. U jiena fl-istess ħin kienet dik it-tip ta' relazzjoni. Allura isu il-qudusija li kienet tgħidha hija u għali ta' ħafna drabi illi l-qudusija mhijiex xi privileġġ ta' xi ftit nies. Imma hija sempliċi dover tiegħi u tiegħek, hekk kienet tgħid. Huwa sempliċi dover tiegħi u tiegħek. Il-qudusija mhix għan-nies speċjali, imma għan-nies ordinarji. Allura meta nagħmlu aħna dana l-istorbju kollu u da ċerimonji kollha u nibża illi ninsewa din il-verità u ngħidu u ma dak kienu qaddisin, Mother Teresa u jien ukoll. Kont inkun impressjonat bil-kapaċità li kellha għax kont inkun magħha spiss ħafna u nara għajjina mejta imkissra wara nofs ta' nar jew ġurnata tiġri Ruma minn uffiċċju għal ieħor u mbagħad tittara s-sorijiet u kienet tipika miegħi meta kont immur biex nagħti l-piriedka fil-irtir. Nasar hemmhekk filgħodu fit-8:30 fil-kunvent kienet tgħidli Fader jiena diġà tajt 3 priedki ta' speċin ta' dejk ġejjaw. Għax kien nitkellem is-sorijiet qabel tibda l-ġurnata biex imbagħad tkompli x-xogħolità. Imma dik id-dedikazzjoni u li dejjem tibqa' qalba miftuħa, serena, taċċetta l-kulħadd u jisammiha jiena xejn. L-umanità tagħha jiena l-iktar ħaġa illi għalija ssaħħarni. U din ngħidha nista' ġifieri konvin dejjem iktar illi l-qdusija vera hija l-umanità vera. U tkun qaddis mhux jekk tkun anġlu, tkun qaddis jekk tkun bniedem ta' veru, imma ta' veru. Għax Alla għalhekk ħalaqna bnedmin biex inkunu ta' veru bħalu.